Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. 7. Daqshekk jeżistu kontinenti madwar id-dinja. Tidux nerġgħu nuru n-numru 7 fuq subajna flimkien. Hekk ara. 7. Qed tisimgħu din il-mużika. Donna tfakkarni f'kontinent partikolari. Tafu li ma hu l-aktar kontinent antik? L-Afrika. Infatti l-ewwel bnedmin kienu jgħixu propju fuq dan il-kontinent. U din il-mużika hija mużika tipika Afrikana. Ara, il-numru 54. Daqshekk jeżistu pajjiżi fil-kontinent tal-Afrika. U kontu tafu li l-akbar savanna insibuha fl-Afrika? Hawn jgħixu ħafna mammiferi u insetti. Il-infanti, l-juni, ġiraffi, ippopotami. Dawn huma ftit mill-annimali li jgħixu fis-savanna. U qed taraw din il-mara x'għandha fuq rasha? Fl-Afrika li ġġol xi ħaġa fuq rasek hija parti mill-kultura. U b'hekk huwa normali li tara n-nies iġorru l-ilma, frott, injam u ħafna aktar oġġetti fuq rashom. Tgħidlek nippruva li nexxieli? It-Tiju Franz illum qed jirrakkuntalhom kif darba waħda kien għaddej mill-ġungla. Kienet ifittex iż-żebri biex jara li kollox sew u joħdilhom ftit ritratti. U waqt li kien għaddej, tgħidx kemm beda jieħu ritratti ta' affarijiet oħra wkoll. Bħal sab din il-fjura tropikali kbira ħafna. U dan l-asfur. U anka din is-siġra twila. It-Tiju Franz ikkompli jirrakkonta li jimbat li maħserbu tnemel miexi wara xulxin u rħila jippassiġġa warajhom u jiġbed ritratt wara l-ieħor. U n-nemel bdew għaddejjin minn ġol ħaxix, minn fuq il-ġebel, iduru mas-siġar u T-Tiju Franz baqa' miexi warajhom, jimxi u jiġbed ritratt f'ritratt. F'daqqa waħda, waqt il-mixi, it-Tiju Franz jisma' bikja ta' annimal ġejja mill-bogħod il-bogħod. Tetu u sħabu tgħidx kursita qabdithom biex jiskopru x'ġara. Mhux bogħod minnu, qrib dira f'nofs il-ġungla, it-Tiju Franz jilmaħ kukkudril żgħir jokrob bluġieħ. Milli jidher, dal-kukkudril kien għadu qed jonos u rifes ġebla bil-ponta u weġġa daqsxejn il-qiegħ ta' saqaħ. It-Tiju Franz qed jirrakkuntalhom kif hu kien pront dawwarlu faxxa ma' saqaħ u taħ xi mediċina biex ifittex ifieq. Araw sibt. Tafu fiex tfakkarni din il-maskla tal-baħar? Din il-maskla tfakkarni ħafna fil-kontinent tal-Oċeanja. Jekk naqbdu l-ajruplan għandna distanza twila sabiex naslu f'dan il-kontinent. L-akbar pajjiż dan il-kontinent huwa l-Awstralja. Dan il-kontinent hu magħruf għal ġmiel li jeżisti taħt l-ilma. Araw xi ġmiel. U kontu tafu li matul il-ġurnata tagħna fil-pajjiżi fil-kontinent tal-Oċeanja ikun il-lejl, dan iseħħ minħabba li dawn il-pajjiżi qegħdin fin-naħa l-oħra tal-pjaneta. Ara. Tafu x'insejħulhom dawn l-annimali? It-tnejn jibdew b'din littra. Littra ke. Ekku, kangaru u koala. Dawn iż-żewġ annimali it-tnejn jgħixu fil-kontinent tal-Oċeanja. Infatti, il-koala jgħix biss f'dan il-kontinent. Mela biex taraw wieħed bil-forsi kollok taqbad l-ajruplan u ttir sal-Awstralja? X'biċċa xogħol? Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax sama aħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.